Pajjiżna għandu bżonn joħloq opportunitajiet ta' xogħol li joffru pagi aħjar, aktar u aktar issa li l-inflazzjoni qed taffettwa direttament il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema, tal-familji u tal-anzjani. Kien dan is-sentiment espress mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta din il-ġimgħa kien intervistat fuq Net FM il-ġurnalist Dione Borġ. L-għoli fil-prezzijiet flimkien ma' numru ta' oġġetti oħrajn, l-ambjent, il-kostruzzjoni bla rażan, tajjeb in-nuqqas ta' opportunitajiet, l-abbuż. Dawn kollha jnaqsu fost oħrajn il-kwalità tal-ħajja. Bernard Grech fakkar kif l-inflazzjoni qed taffettwa il-ħajja ta' kulħadd bil-prezzijiet dejjem jolew xahar wara l-ieħor. Eluf kbar ta' nies qegħdin iħossu din nafsa. Imma il-politiċi ta' pajjiżna, il-Prim Ministru, Robert Abela, fejn hija? Robert Abela, x'inhu jagħmel? Robert Abela, kif qiegħed jindirizza din il-kwistjoni? Kif se jkun qiegħed jara illi min qiegħed iħoss din l-afsa se jkun jista' jgħix ħajja ta' kwalità aħjar? Anke il-unions qed jagħmlu pressjoni biex il-gvern joffri soluzzjonijiet. Mal-Malta Independent, il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Josef Vella, qal li fil-budget għandha tingħata l-għajnuna lil dawk in-nies li għandhom tħul baxx. Iżda hemm bżonn ukoll li l-budget jipprovdi benefiċċji li jieħdu ħsieb il-middle class. Dan għaliex jekk in-nies li għandhom paga medja jinżlu ma' dawk ta' paga baxxa, nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn il-maġġoranza tal-poplu ikollu bżonn l-għajnuna. Josef Vella insista li hemm bżonn li jkun hemm diskussjoni fl-MCESD dwar il-mekkaniżmu għall-għoli tal-ħajja. Barra minn hekk u fakkar li l-UHM ilha tinsisti li hemm bżonn tibdil fil-kola iżda din it-talba kienet weqgħet f'widnejn torox. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja stqar mal-Independent lil Platform Workers u allura dawk il-persuni bil-muturi li kunu qed iwasslu deliveries għandhom jiġu konsidrati bħala impjegati. Buġejja qal li dawn saru skjavi u jeħtieġ li dawn il-ħaddiema ikunu protetti skont il-liġi. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union qal ukoll li l-kola ma tistax tinbidel mill-lejl għan-nar u stqar li l-General Workers Union nedit proposta li l-kola għandha tiġi diskussa fil-futur sabiex isiru l-emendi neċessarji iżda mhux tinbidel issa hekk kif baqa' 6 ġimgħat għall-budget li jmiss.